Qari ta' kliem, Set 1.1. Issa se naraw xi ħsejjes illi diġà nafu. Ftakru illi meta taraw il-ħoss ma tkarkruhx, jiġifieri jekk ngħidu imma mhux mee. Mela ejja nibdew. L-ewwel pass biex naqraw il-kliem. Jien se ngħid il-ħsejjes u l-kelma u intom se tirrepetu eżatt warajja. T A ta A ma R A ra T A R tar R A S ras It-tieni pass. Jiena se ngħid il-ħsejjes imma intom se tgħidu l-kelma. Waqt li jien nkun qed ngħid il-ħsejjes infakkarkom illi intom xorta tgħiduhom ġa qalbkom. Mela ejja nibdew tfal. T A A R A T A R R A S. Ejja ngħaddu għat-tielet pass. Jiena se nurikom biss il-ħsejjes, intom se tgħidu l-ħsejjes u se taqraw il-kelma. Wasalna għar-raba' u l-aħħar parti. Hekk kif taraw il-kliem ħataqrawhom mill-ewwel. Issa għandna xi frażijiet għalikom. Wara kull frażi hemm stampa biex tkun tista' tkompli s-sentenza. Ma' dar hemm bir font. Rat ras ta' fenek gustus. Ra dar biġnien sabiħ qudiemha. Grazzi ħafna, sakemm nerġgħu niltaqgħu. Saħħa!